So għall-ewwel darba il-fakultà tisħiq ta' soċjetà u forsi anke l-università għandha dan il-podcast qed insejħulu b'trasparenza. Trasparenza għax l-iktar mod bażiku biex aħna niltaqgħu u nlaqgħukom ma' diversi nies. Illum l-ewwel podcast u se nibda bira l-osko. Ira, inti s-CV tiegħek inkredibbli, ġifieri ġbajt dur pajjiżi, irbaħt Mundsell Music Awards. Ma nafx fejn qiegħdhom, udjenzi galor, kunċerti galor, kulħadd jiġġenen x'in jarak, għajdli kif tagħmilha dik għax jiena bil-kontra, bil-kontra jiġrieli. Ma hemmx xarabank, billboard, karozz, whatever, illi m'hemmx il-ritratt tiegħek. Kantajt Melton John, kantajt ma' Maroon 5, ma nafx minn huma dawn ma kantajt magħhom jidhru li kienu tajbin, Akon, Melsi, Melsi tal-Spice Girls, dik kienet toġobni. Ma' Joseph Kalleja biex nkunu semmejna xi ħadd Malti. Anyway, ġi CV inkredibbli. Pop Queen. Jiena toġobni. Kif innexxielek? Kif wasalt għalija din? Naħseb l-iktar ħaġa importanti meta inti għandek ċerti challenges jew ċerti goals fajtek li trid tasal għalihom hija li tqed moħħok hemm ikollok pjan ċar ta' xi trid tagħmel, ikollok pjan ċar ta' fejn trid tasal u b'kull esperjenza li tiġik l-opportunità li tagħmilha toħodha jekk tkun tajba liku, jekk inti taħseb illi se tirnexxi sew fiha u titgħallem minnha. U tipprova titgħallem minnha u twaslek għal punt li jmiss dejjem. Ġifieri jiena qatt ma nbilx xi ħaġa u qatt taħess I'm sorted. Speċi ta' dejjem irrid nagħmel dak il-pass iktar biex nilħaq xi ħaġa oħra. Mhux għax m'iniex happy b'dak li għandi, imma għax inħoss li ambizzjuża b'dak il-mod. Hemm ixu tal-hekk? Naħseb illi hemm, naħseb l-hekk does play a part, iva. Imma naħseb illi inti trid tkun dik il-persuna illi iġġib dik il-fortuna f'idejk, f'liema sens qed ngħidlek, illi inti tipposti l-affarijiet ta' madwarek jew is-sitwazzjonijiet ta' madwarek biex dejjem tammeljora s-sitwazzjoni tiegħek. Ma twaqqax il-ġebla fuq saqajk, tipprova anzi tneħħi l-ġebla u timxi minn percours differenti. Jiena ma nħoss li jiena persuna li jien naf ħanamel kollox akkosta kollox biex nġib dak li rrid, m'iniex rootless. Imma jiena persuna. Ma industrija rootless. Hija industrija rootless, iva, però jiena nemmen li jiena t-tip ta' persuna li meta batejt f'din industrija hija fatt. Batejt f'industrija? Nħoss li batejt għax ma kontx rootless. Li per eżempju jiena f'kun hemm opportunitajiet, per eżempju ma nilħaqhomx għax jiena m'iniex dik it-tip ta' persuna li ħanaddi minn fuq kulħadd biex nasal għaliha. Mbagħad fl-istess mod ukoll fl-istess ħin isek ġili tirrabja meta ċerti nies, per eżempju, jien naf jgħidu, dejjem hi, mela ma wħad, dejjem hi, dejjem hi l-opportunità. Sorry. Għaliex ħażin? Vera dejjem hi. Le, mhux ħażina li n-nies jikkumentaw fuq dik il-ħaġa. Però ħafna drabi tkun għaddejt minn ċerti jien naf minn ċertu perkors. Illi tkun per eżempju battaljajt biex wasalt hemmhekk biex lilek ikun tawil. Nies jaħsbu jagħmlulek sħum. Eżatt, nies jaħsbu illi waqgħet it fell in your lap. Però fl-2016 kien hemm ftit minnha dik. Fl-2016 kien hemm l-għajdut kollu li jiġri x'jiġri nistgħu ma nikkompetu m'hemm bżonn nikkompetu. Se titla' ira, infatti il-budget dak iż-żmien kien minn li s-soltu jitel jonfqu xi 200,000 u nefqu 1.5 million. Però ħafna minnu kien private investors. Illi dik. Jo anke l-200,000 kien ikun private investors. Le? Ma nafx in ġenerali xi jsir, però l-fondi kienu telgħu iktar għax kien hemm private investors. Fis-sens illi jiena ma nafx ma jekk jiena per eżempju għandek track record, artist għandha track record partikolari. Private investors dejjem ħajkunu iktar involuti fil I mean kien hemm vibe illi semmuru tajjeb, li ma kienx tajba, ma kienx ħażina lanqas għax tagħti dik l-isperanza lin-nies. Immolit l-aspettattivi. Immolit l-aspettazzjoni u li il-pressure ukoll. Ħalli għalina m'iniex xi waħda minn dawk li jgħajbak il-under the pressure jiġifieri, m'iniex xi waħda I'm so stressed, I can't handle it, I'm not like that. I mean biex vera nikrolla
irritu kunem peace awi fuqi, jew irritu kunem nies li vera qed ikunu negattivi ħafna. Meta kien li krollajt? Jo, fil-privat, fil-industrija ma jidir lix li qatt ħassejt li se nikrolla, imma tħossu. Eh, u kienem l-issue tal dil-imbirka libsa, tal-kurzita fuq. Mela di. Ġarajt fuq dil-libsa, ġi mela dak li kien ġarajt. Immaġinajtek jien minn dawk il-blalen ta' disco. Eh kienet. Le, di kienet, coat. Coat. Ma kien flattering xejja ġifiri. Le. Lina, I was gladly going to wear it, għax kont pregnant, ftakar ġifiri, iktar ma kont ħanat tizaq, iktar ma kont ħanħu gost. Anyway, insomma, dak kien coat li kien. Mit kont ferħana li kont pregnant? Jo. Yes and no, kont ferħana għax rrit, minn dejjem rrit insirhom, imma timing ma kienx tajjeb. Għat, madonna, ili nistenna 14 sena. Ma kienx naqsmu mija uħana dak, so għagġbiri. Le, dak kien torti. Torti għak. Torti u taħxon. Ekku, tal-partner. Mir senħudin, wahdi. Le, il-coat kien sawek, soni u salart. U l-projections kienu ħajkunu fuq il-coat kull fejn iċċaqla. Ġifiri dik kienet se tkun l-ewwel darba illi ħajsiru daw l-projections. Meta aħna preżentajna l-idea il-nsejċi summom il-kumpanija ma tal-Eurovision. Eċċi tawruħom li ħajkun hemm xaġa differenti għax huma ovvjament trid tqis li dar running order iktar ma jkun ivvarjata għalihom. Iktar ma jkun hemm affarijiet differenti mhux hekk. Iktar ma jħidu pjaċir. Allura aħna nagħmlu kollox ħanagħmlu kollox aħna l-dilekt. Insomma, dbassu huma biex jagħmluha. Ġejna l-ewwel rehearsal u naħseb qatt ma rajt l-lanton attar daħdar. Ġifiri, ovvjament, konna nafu li kienet tkun problema. Il-projections ma kienux ħajkunu tajbin u kienna nbidlu kollox fl-ħajminuta. Ma di ma kontux, ġifiri, għax l-inkwit ta' niskin, jew il-gossip ta' nis, jew il-diskors ta' niskin, illi qed naħlu l-flus. Suppost Joe reimbursed, sa' jena ma nafx. Right. I'm going to wash my hands like Pontius Pilate because I am not in the financial sector. Ma kienieċ ira l-osko qed tipprova tkun prima donna u dil-libsa għax tagħmel ħażina l-pregnancy, laqas nafx ma smajt jien. Le, jiena m'iniex hekk, min jafni li jaf li m'iniex hekk. Jiena anzi pjuttost kienet sitwazzjoni fej naħseb kieku kien xi ħadd li kien għadu ġdid għal din il-sitwazzjoni. Kienu jkunu f'pożizzjoni fej daw iridu jbidlu kollox l-aħħar minuta. U issa f'daqqa waħda mela filli qed nagħmlu koreografija fej il-coat huwa il-prime ha whatever focus. U filli irrid inbidel il-koreografija dak li kienet isfhem miegħi irrid xajdulu iktar jaddatta miegħi, eċetera. Biex qed ngħid li kienet xi ħaġa impossibbli, imma il-professionalism ha u l-esperjenza tal-mek li tibqa' kalma f'daw sitwazzjonijiet. Temmen illi f'dawn il-festivals internazzjonali għandna naqbdu nies, għandna naqbdu bands u nibatuhom? Jiena naħseb illi dik tad-direktur der mhijiex idea ħażina, m'aħna u Malta m'aħniex imdorrijin biha, allura ħadd qajjem polemiki kbar u ħadd qajjem dak id-dubju ta' mela eżatt. Jow għax ħabiba ta' dak, jow għax da' ħabib ta' dak. Jow, le, ta' they're not worthy, ma' sejrin anyway. So, dawk l-affarijiet. Il-problema hi illi l-Eurovision għaw Malta mhuwiex meħud minn kumpanija privata, huwa tal-PBS. Okay. Allura, mbagħad hemmhekk hemm il-problemi, il-problemi, fis-sens illi il-poplu dejjem ħajt għax da' flus il-poplu, fhemt? Meta fil-verità ma hemm private investors illi qed jinvestu għax ikun hemm nies partikolari li ħajħodu sem. Jekk jieħu sem ċikka forsi mhux se jkun hemm daqshekk interess. Jekk jieħu sem Peppi ħajkun hemm iktar interess. Imma dik hija n-natura tal-industrija tagħna, ġifieri jiena naf li minn għandu antipatija miegħi, għalih dejjem ħankun antipatika, għalih dejjem ħankun iddefsa, ħankun dejjem inaċċettaha, fimt hija xi ħaġa li tmur hand in hand mal-li nagħmel jiena. Imma min ikun ġdid. You know. Tibżar li se jasal punt fejn inti ma tibqax rilevanti għall-industrija tal-mużika u allura inti tidħol ġoħwienet jew tidħol f'postijiet jew ma narawx iktar fuq tal-linja jew ma narawx iktar fuq it-television.
ħanajd lek, jinnaħseb illi kull persuna hija daqsxejn narcissistic. Imma kull sena li tgħaddi, naħseb issir inqas narcissistic, ma nafx jiena hekk inħoss fuq in-nifsi, inħoss li wara li kelli tfal, initni illi inħoss li jiena m'iniex iċ-ċentru tal-univers tiegħi. Inħoss li t-tfal tiegħi ħadu parti kbira minni u ġeluni nara d-dinja b'mod differenti. U nara wkoll l-industrija tiegħi b'mod differenti u anke x'għandi nagħmel u x'nista' what I can give into, what I can not give up, tax, I never want to give up. Ma what I'm willing to isu nipposti għal-hemm mulaw biex jien ikolli ħajti iktar komda ma' tfal tiegħi u mal-familja tiegħi. Inbidlu l-priorità. Inbidlu l-prioritajiet tiegħi. Iġifieri, jien inħoss li, ovvjament, naħseb kull artist, kull artista tħoss li ikun hemm dak il-fear ta' ġejjin għalik warajk, jiġifieri it-talent tara ġej warajk bħal tiġrija tajt Maria Santa qabel kont inkaxkarhom. Le, dik dejjem kienet. Minu l-aqwa talent li dejjek li nkwita. Le, ma nistax nitkellem hekk. Da podcast trasparenza. Le, mela ħa ngħidlek ara, jiena fi żmieni. Jiġifieri fi żmieni qed ngħid ta' meta kelli 20 sena. Inħoss li ma tantx kien hawn female artists illi kienu attivi daqskemm kont jiena. Allura kelli jisu tip ta' kif ta' battajt vantaġġ. Fimt? Għax dejjem isni bands, dejjem irġiel. Balla irġiel mbagħad jiena, Kienu x il-BMAs, kienu x l-MMAs, fimt? Għalfej, per eżempju, jiena fil-mara li tissemma ħafna, Mary Spiteri, kienet jisa diġa. Fis-sens xorta tidher, imma kienet diġà jisa għamlet li għandha tagħmel u kienet very selective fejn tmur. Mek mhux qed twaqqali lek innifsek. F'liema sens. Illi qed tgħid isma' jiena kont imur tajjeb għax ma kellix għamil nikkom. Konni ġiet tiġrija ma minn. Jiena mhux qed ngħidlek. Le, qed ngħid li madwar ma tantx kien hemm. Ma tantx kien hemm mu nisa. Kien hemm ftit niftakar kien hemm Kristina Kazolani, kienet isa l-età tiegħi u kienet simili fis-stil. U naħseb għadha tagħmel xi ħaġa ma mhux kanzunetti u hekk. Illum hija ħafna iktar kompetittiva l-industrija. Illum hija ħafna iktar kompetittiva u jiena niftakar il daw it-tfajlit kollha li huma issa jikkompetu bejniethom kienu 12, 11 meta jiena kont għadni kif ġejt lura mill-Eurovision, imbagħad kien hemm dila kollha jrid insir kantanti jew kantanta. Dak iż-żmien il-kantanti kienu hemm fuq pedestal. Madomx. Illum il-ġurnata nħossi li l-influencers qegħdin fuq pedestal. Kulħadd irid isir influencer, kulħadd irid isir content creator. Id-dinja tinbidel, fimt, il-prioritajiet tan-nies, I mean, issa tista' you can purchase thing at the touch of a button. Minn fuq il-mobile. Ma inti tagħmel xogħol ta' influencing? Nagħmel ftit xogħol ta' influencing, iva. Minix, ma nagħmilx daqs l-oħrajn. U nħoss li jiena meta nieħu endorsement ikun differenti. Jiena nħobb, jiena very old school. Inħobb inkun leali ma' brand, per eżempju, dan Nescafe. Le, dak faculty for social well-being. Żbieħu Halloween. Ħafna Halloween. Per eżempju jiena dejjem dak il-kafe dejjem nixorbu u ili nagħmel ir-reklamijiet għalihom minndu kelli 19-il sena. Ġifieri hemm kafe ieħor apparti Nescafe. Li joġobni iktar? Le, li jesisti, ma konċi nafi. Nescafe. Tibżati xieħ? Le, ta' miex ħaġa li tbeżani. Li nżomruħi iva, jena niprofa nżomruħi, niprofa namel skincare routine tajba, jekk ikun hemm bżonn ta' xi għajnuna fil-futur noħodha. Imma le, u issa ġismi ta' 41 sena differenti, u minn dak li 20 sena. 41. Jiena qabel. Tajda d-isra. Jiena qabel kont per eżempju nagħmellek ġimgħa ma nikkox. Sibta fil-Wikipedia jirriporta wara. Ma tajda le, ma niddejax, nagħmel ġimgħa ma nikkox per eżempju u nonqos. Taħdem? Kienet qabel, issa ma taħdimx. Issa nikol l-imbarazz ta' wara tfal per eżempju naf xi sandwich ma jridx ikollha t-tifel tiegħi jġibha lha. Ostra ġidwija. L-industrija tal-kant u tal-performing u tal- Ija industrija fejn ikun hemm harassment sessuali?
harassment sessuali jiena qatt ma sperjenzajt fuq ix-xogħol. U dik kienet se tkun il-mistoqsija tiegħi. Le, jiena qatt ma sperjenzajt harassment. Ma mel avvanzi li inti ma ridtux. Ngħidlek, jiena niftakar l-avvanzi kienu jisiru. Per eżempju, jekk inkun qiegħda xi festival barra minn Malta u kont inkun fil-lineup u jkun hemm per eżempju xi band jew xi kantanti li jkun il-headliner. U jkun interessat, għax kienu kun hemm nisa oħra, forsi ma kontx inkun interessahom, ma ġieli ġratli. Darba kienet ġratli meta kont qiegħda l-Awstralja ma' Tribali, kont ħal Jolift, di storja naqra komika ma mhijiex at the same time. Mela da jien kelli kamra ikbar. U għax kont waħdi, kont l-unika mara. Allura il-band kienu kollha ġokhom mamar differenti. U jiena bdil kamra kbira waħdi. Allura qalu mela nagħmlu l-istrumenti nitfgħu l-istrumenti u l-apparat fil-kamra tajra. U qabdu bdew jitfgħu l-apparat. U da kuljum kien jiġi xi ħadd min joħroġ bid-ditar, min joħroġ bil-bongos, min joħroġ bil-ġembe, u deħlin u ħirġin l-irġiel. U da kien hemm wieħed naħseb ħaseb li jiena xi mara tax-xogħol. U xejn tħalt fil-lift u sabni waħdi. Daħal u mar biex jimisli l-parti tiegħi. U ġennint, ġennint, ta' t-le, jina minni xek, I'm not like this, I'm not like that, I'm not a prostitute, you have it all wrong, bla bla bla, li ju, ġifiri, tant t-ġennen, jina ħriċt il-barra u mort immedjatament niġri għand Peter Paul, għax kien l-unika raġel li rajt. U tela l-fuq. So. Ma istramentix ti konvinċini li dil-industrija miex illi, isu wekkem, isu l-mit, sem barrajja, illi inti biex tirnexxi trid torqod mhux qed ngħidha trid torqod ma' dak, trid torqod ma' dik, trid tintoġob ma' dak, trid tintoġob ma' dik, trid tifflertja ma' dak. Ma ngħidlek jien ma jiena per eżempju l-band tiegħi dejjem jgħiduli, you're one of the boys, isek raġel. Fimt? Ma that's not good. Ġieti tkun raġel biex tkun safe. I know it's not good, imma jiena sni dejjem kont ma nafx, I don't know, so or I'm not feminine enough for certain people, so I don't know. I don't know how to explain it. Għax narani għandi ġi xi naħat, hemm min per eżempju ġieli nitħax fuq il-Facebook, per eżempju ntella ritratt. Kun hemm xi ħadd jagħmilli nirien u nibda ngħid x'qed jara. Le, da dam da qatt ma rani fil-odju, qatt ma semani nitlaq xi waħda. You know what I mean, fimt? Ma nisju l-mit tagħhom. Mhux hekk jien nara lil innifsi b'mod normali. U qatt ma nħoss illi kont persuna illi I'm aloof jew nidħol ġo kamra ra u nitħalt. Min ixek. Ġinti ma tgħix din il-glamorous lifestyle. No, I'm not glamorous at all. I'm not glamorous at all. It's what you sell, really and truly, għax inti meta ċerti nies issaqsu biex tagħmel endorsements tagħhom. Ħafna drabi ħa dik hija narrattiva hija. Illi jinti speċita, you know, you're on stage, bla bla bla, mbatt forsi narrativa tkunu meta mmur id-dar jiena nkun hekk. Imma inti hekk dejjem isek, meta titla' fuq il-palku mbagħad għandek dik il-persona. Timbidel. Illi timbidel fija, imma nies ħafna drabi jesprinżaw. U dim udjenza. Ma nafx automatic pilot. L-ewwel net nieħu ħafna pjaċir. Tieħu gost. Dak li nagħmel nieħu ħafna. Ma darba qabdek stage fright jew xi drabi qabdek stage fright. Xi darb tiegħi qabad stage fright fighti. Li eħe. Darba niftakar meta kont qed nikkompeti għall-ewwel darba fis-Song for Europe kienu jgħidula dak iż-żmien mhux Malta Eurovision. Xiex meta għaddaqt il... Le, dik kienet it-tielet darba tiegħi. L-ewwel darba tiegħi kelli two songs, x'inha dejjem hekk dejjem bilbi. Ejja. L-ewwel darba two songs. Ma qatt ma qalulek għalfejn tnej u dejjem tnej din. Mhux dik mhux oħra. Madonna tnej. Kemm brava. Imma ħa ngħidlek, il-ħaġa hi din. Jiena meta bdejt. Jiġu songwriters ikunu jridu ħafna minn. Jiena meta bdejt kelli konna tfajna song jiena, well, Rea Juice kien tefaħħa mhux jiena. U kienet stil rock, għax jiena dejjem kienu jarawni mal-band tiegħi, Tiara li kienet alternative band. Madonna kif semmejtuha Tiara, dak xi semmejt? Jien semmejt. Int semmejt. Hemm sabiħ, le vera sabiħ, sabiħ li semm. Insomma, u għax dak iż-żmien kien hemm stil. Kien hemm ġandi indikazzjoni sesser kwina. Le, taf għalfej, dak iż-żmien kien hemm stil ta' mużika. Kien hemm il-mods. Ija, niftakarhom. Jew inkella kien hemm tipo this kind of alternative pop, which was a bit, so pink fluff, diamonds, ħafna minn daw l-affarijiet. So that's why I came up with Tiara. Anyway, insomma, allura, is-songwriters speċi ta' kellhom din il-ħaġa li jiena nista' nagħmel ir-rock. So.
U bdew jikdbu songs li huma naqra differenti, ma kienux ballads. Allura jiena ma tlajtx fuq il-palk dak iż-żmien kienu jiżilgħu b'xi libsa ball gown. Jiena tlajt bil-jeans, bil-ġaketta tal-ġilda, whatever, l-affarijiet imqattajn. It was a different style dak iż-żmien. You know, it was il-fashion kinetic. U jisu kulħadd beda jinteressa ruħu biex jiktib li songs. Ġieli niftakar darba kont ħalt, kont daħalt 16 diska. U spiċċajt. Malija. Talt berba mbagħad, tieni darba, meta kelli Spellbound. Estra. Meta ġejt it-tieni. Imma l-ewwel sena kelli stage fright. Niftakar kontatt, oh my god, jiġifieri jien għandi ċans li jekk nirbaħ nitna li rappreżenta l-Malta ġol Eurovision Song Contest. U kif taffetwak li stage fright xi tħoss, jiġifieri tinsa l-klim. Ankrata. Ankrata. Tinsa kollox dak li. Ġi xiġrek tinsa l-klim. Min naf tivvintom, darba ġrat li wkoll, kelli nkanta song tal-Elton John, kont vera ma kienx jogħġobni. Niftakar kont qiegħda San Luigi, Father Cilia kien qal li tella l-lyrics. Minus one konna ngħidu lu aħna. X'inhu? Il-minus one bejnietna konna ngħidu lu. Bejnietna. Tlajt insomma fuq il-palk mingħajr il-lyrics ovvjament u xejn sejthom. U bdejt inħawwat u mbażwar fjament waqgħet aċċajt. Possibly, ġifir, indunaw. Ovvjament, mux ovvjil indunaw. Kienet song Candle in the Wind, kienet kolħat jafa. Ma tafiex, ma toġbogx dik? Ma tanċ kiet toġbogx. Na, ċisi, ju, whatever. Eżat, eżat. Jim vera ma nifimx fil-mużika. Il-reliġjon, Alla, nibdew minn Alla. Does it feature, he she features? Jiena minn iġbnid ma li nħossilina religjuża. Minix bnid ma il-li nemmen kollox. Ma ġimaħt murx uddis? Le, sirt issa bdejt. Le, bdejt nerġammur issa mħabba li Harry ħajamel il-katekizmu. U le, u għal-parti. Le, u għa iktar manageable. Għaxina, qabel ma konċi mur ma Harry, darba mort, provajt darbtej. Bdejt narra l-muxet joqot, eżat. U għat mela dama ċalija, forsi niprofa narra naqraf u television, we all know it doesn't really work. Anyway, umba ġiġi, ovvjament kien hemm iż-żmien tal-pandemija, ġifieri iktar u iktar mill-sentej ma mmurx. Issa ma Harry jagħmel katekiżmu nibatu aħ jagħmel il-preċett, sorry, qed imur katekiżmu, u jiena nħoss illi għandi nkun preżenti fil-komunità tiegħi. Ir-ritwal jogħġobni tal-qudisa, nħossni at peace with myself. Però mbagħad hemm ċerti affarijiet illi sa mbagħad ħajkun hemm in-naysayers, in-nies id-dar li jgħidu lek, ġifieri inti tmur titqarben, imma ma tmurx x'għajdulu għaw tagħmel confessional. Fehmt er. Insomma l-intervisti jekk ishom rara. Ma nafx, ma tikkonvinċinix di tal-rar. Hemm ċerti affarijiet illi naf li l-Knisja tagħna għamlet wrongdoing fija. Pal ġifiri reliġjonijiet oħra ta'. So mhux ħanajt ir-Roman Catholic Church biss. Ma hemm ċerti affarijiet li jiena ddubjuża fuqhom, imma jiena nħoss illi Alla huwa preżenti f'ħajti. Imma m'inhiex xi waħda li ħanqod ngħid per eżempju God bless you ta'. Fimt? Jien inħoss illi ġieli ċerti nies huma holier than thou, dik iddejjaqni ħafna lili. Għax jiena m'inhiex ħanqod l-ewwel li nett iddejjaqni ħafna n-nies li jiġġudikaw. I can't stand it. Mhux jiġġudikaw lili ta', jiġġudikaw il-ħadd ieħor per eżempju, fimt? Jiena kif jirnexxilek tifla ħalli l-kritika, ġifieri meta inti persuna pubblika, kif jirnexxilek ġifieri tassorbi dik il-kritika? Naħseb iktar ma tikber iktar ma titgħallem tassorbija. U palmat, t-tfal nasib iġbulek. Ma majdej, ekxet jahzbu l-ġenituri, per eżempju, jew il-partner tijak, jew forsi jikbru t-tfal jajdu, għara xinu ma jajdu fuq ommi. Dik id-dejja għani għaxweġġalilom. Għaxweġġalilom. Aha, li per eżempju, naf jisimaw l-ċaħat jajd per eżempju, il-mami ġili tajdli l-ħar darba per eżempju da għalli ek. Unkun naf li urta. You know, I take it in my strides, tipo, ormai, xatfa dal-ċi għajdu li, fimt? Jiena niftakar meta tlajta l-Eurovision l-ewwel darba, kien hemm naħa partikolari fil-gvern. Mela naħa l-oħra qabdu l-waħda. Tikteb kontrija. Tajt li jiena ma kontx esperjenzata, li jiena rqat ma dak huma ieħor biex irbaħt, illi jiena ħammur f'Roma, bla bla, insomma, mbagħad ġejt it-tieni u kellha xi ħadd twieqed her shit basically. It-tieni darba li mort u mbagħad kien hemm naħa l-oħra fil-gvern. Mela ta' din in-naħa kien hemm min qed iparla wkoll u jgħid x'qed jaffarit.
Lebda. Away. Le, naħlif lek. Palissa lebda. Għallu lek toħroċa l-elezzjoni? Kellimni xaħativa. Ma was like, no way, knowing Joseph Muscato, saqsi. Le, muxu. Le, possibli. Le, le, le. Mela sajmin bussuti. Lanqas. Lanqas. Le, maħna jidlek, jina nħoss illi avolja toġobni l-politika, mux jatnajk. Toġbok, jissegwija. Mux jinsegwija. Le. Toġobni l-idea illi suppostem ideologija illi n-nis segu. Pero, naħseb illi we are way past that. Ma nemminx illi jem partit politiku nowadays illi izommu ferm ma l-ideologija taħħom. Jinek naħseb, dik l-opinjoni tijaj. Allura nħoss illi U minni xet najt li jafaċ li... Li kulħat kollot u kulħat tanni? Le, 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 ma nħobx najtek. Għax jekk inti tajtek li kulħat korrot, inti jettajt li ċerti politiċi li jitlu fil-politika birrida li jamlu xaħġa l-poplu, birrida li jamlu xaħġa l-politika taħħom, għed titfaħom kolla fl-istess keffa, I don't think that's fair. Tappel meta tajt, per eżempju, l-kontant dejjem tart jaslu għal-ċajdulu, għal-performances taħħom. No. Tasal fil-ħin, tasal qabel. Wasal fil-ħin illu? Illu, vera. Qabel, wasal. Qabel, qabel. Inti tkellimtu wkoll diversi drabi ira fuq problemi partikolari soċjali jew sfidi partikolari soċjali, pereżempju l-bullying. Tkellimt kont għamilt żmien tikkampanja ħafna u titkellem ħafna u tuża il-platform tiegħek biex titkellem ħafna fuq il-bullying. Hija problema riżolta di tal-bullying, ġifieri inti fl-inkontri tiegħek li jkollok ma' żaża jew iż-żaża meta jikdbulek, żgur jikdbulek, u jirrakkontawlek l-istejjer tagħhom. Il-bullying għadu problema. Ma naħsibx li qatt se tissolva din il-problema because you know, the stronger the troubled will always prey on the weak, fl-opinjoni tiegħi. So jiena kon nitkellem ħafna dwar għax għamilt żmien wara li ġejt mill-Eurovision, niftakar vera kienet iddejjaqni, kont immur paċi villa x'ovvjament kont għadni żażwa u dejjem kont noħroġ. U I used to be heckled. It was something that was really vera kienet tweġġani, vera kienet iddejjaqni, tipo għalfej qed. Heckled xi ġifieri żomm. Jajruk, fimt jajruk għax. Issa ma nafx kienet ir-raġuni, ma nafx kienet għax għalihom Seventh Wonder ma kienx cool. So I wasn't doing the cool thing. Jew għalihom pereżempju. Sheesh? Eh, song? Le, I mean, issa tara pereżempju l-bassista n-nis li jgradwa u kantawa. Naqa mindfuck, fim? Tipo, mela meta jiena kelli dik l-età. Lulu kuħħaġa jkunu fis-sakra. Ġuri. Vera. Anke fil-buzi bingo u koll, jkunu fis-sakra. Imma le, mem nis ġenwinament li jaraw il-passat. U jihdu għost bihom daw l-affariet, jina per eżempju niftakar għan semmi unsel minna minnaw, l-Lajlin Montezin, per eżempju fizzminna, setara per eżempju tajlin fim, ma nowadays, tara ċerti affariet li għamlet, l-għu li jettam l-issa, tant ferraħ nis, ġib ferraħ innista ċerta jeta. U najt, kemm mara tal-ġen, man, you know, tella l-affariet fuq il- Kemm ħobbu għan nis. Kemm ħobbu għan nis. U kemm komunikatur tajje. Eżatt. Issa ta' Ah, she's very nice. Vera. So, isu ħanajdlek, meta n-nis ikunu l-istess età tiegħek, jew iżgħar minnek, jew whatever, jew inti tkun f'ċertu żmien ta' ħajtek, emmin lilek ma jarakx kul, għax inti isek tamparhom, so di minn għalija li speċi ta' she's a pop star something, sa jiena ħalija li jiena iktar u iktar ma kontx minn dak it-tip li ħanara n-nis dubbin. I wasn't like that at all. Palmatlek qabel, jina kont l-università, waqaft halfway, erġaj ġejt lura, għamilt l-aħħar sena, isu like nothing ever happened, ġifieri, normal, completely. Imma min ikollu dik il-preconceived idea, illi inti speċi ta' minn għalik, fimt? Titħajjar tarġa' tidħol l-università? L-università? Nitħajjar, imma mhux għalissa, għax it-tfal għadhom naqra żgħar u naħseb inkun qed imwaq għall-ġebla fuq saqajja, iktar ma jikbru t-tfal iktar ser komplikata. Nassigurak, ġifieri. Ma forsi ma jkollix imwassalhom x'imkien intom xi satejn. Kollha bżonn tistennihom u mbagħad u taħdem iktar għalihom pereżempju. Nimmaġina. Tkellimt ukoll ħafna fuq il-komunità LGBT inti plus. Dik dejjem hija. U li nammira fik huwa.
il-lista kulħadd qed jitkellem fuq għadin, jekk jinniġilhom bil-suspenders tal-LGBT, hija cool, hija sabiħa, hija fashionable. Inti tkellimt fuq-komunità LGBT+, meta kien hemm problemi biex naċċettaw din il-komunità. Taħseb li l-komunità ma ġiet aċċettata fis-soċjetà tagħna għandhom l-ispazju dawn il-persuni biex jiżviluppaw lilhom infushom jikbru bħala persuni? Naħseb li hemm kien hemm avvanzi kbar. Però naħseb li għad hemm bżonn ta' għarfien fuq ċerti affarijiet partikolari illi ċerti nies qed m'għandhomx in-know tagħhom, they don't know enough. Mm. Li per eżempju anke l-spektrum hemm ċerti nies li ħawdu ċerti affarijiet jew għax dak per eżempju hekk u mela jħobb per eżempju hekk, fimt? Le. Għatem noqqasta informazzjoni. Għatem noqqasta informazzjoni. U għatem u kol. Jien nisma u kol il-diskorsu dawn, għasaret moda tkun gej, jon kella di tal-fluid ċini, jow di tal-. Ġveri jena nħossni li vera għadna l-bot minn. Eżatt, jena għek nħoss u kol. Jena nħoss li ħafna drabi nissi jitkellmu għek biex ħossu għom sejf u kol, u manfusom biex ħossu li jissu there isn't that line of the unknown. Alright. Dik dejjem kienet il-problema fil-verità li inti ma tafx jew li inti taf li inti tħoss xi ħaġa ġo fik ma tistax taċċetta, allura minnu palek jew min qed tara li qed jesponi ruħu b'ċertu mod qed idejjek. Għax qed tara you're seeing yourself mirrored in him. So you need to get rid of that person. That breeds violence and it breeds homophobia. You know, transphobia. Il-nisa fil-komunità tagħna, n-nisa fis-soċjetà tagħna. Dal-glass ceiling, dal-famuż glass ceiling. Irnexxilhom ikisruh jew għadna f'mentalità. Ma nafx jiena. Ġimmara, ora għandna mara, jekk trid tagħmel li trid tagħmel in terms of career, in terms of choices that it tamel, whatever. Għatem, mu ċerti limitazzjonijiet. Biss, per eżempju, jina għan nitkellem fu jekk inti taħdem ma' kumpanija, per eżempju, u you're pregnant. There's only, you can only work till so long. ċerti xogħlijiet ma sax tagħmilhom jekk inti pregnant for a biological reason. Jekk inti per eżempju naf taħdem x'imkien fejn ħadd tkun esposta għal ċerti perikli. ċerti perikli ta' kimika per eżempju, jew affarijiet oħra, jew għandek xogħol li tqandel inti mara u tqandel. Ma tistax tagħmel ċerti affarijiet sa ċertu żmien fil-pregnancy tiegħek. Imbagħad once li l-baby joħroġ minn ġo fik tieħu ħsiebu. Tieħdu ħsiebu, mhux tieħu ħsiebu. Hekk suppost, imma ħafna drabi x-xogħol jaqa' Ġviri għatanna, ġviri għatem. Għatem, mus fortunatament, u għatem, mux għax l-irġiel ma jridu xiejnu, imma lix mandobx l-opportunità li jgħinu l-mara tagħhom, jekk u mandom ma nafx kemmi palissa il-paternal leave, imma xini 2 days, what is it, 3? I don't know. So, dawk l-affarijiet jaffettu għaw. Għax inti, jekk għandek il-partner tiegħek jista' jgħinek bl-istess mod, ħatara kif ħatamel. Għati konna Prim Ministru Mara? Nixtieq u nispera. Għaliex imma? Għax mara? Għax naħseb illi different perceptions. Ifhem diġà minn Prim Ministru għal ieħor jinbidlu l-partizzjonijiet, naħseb wara minn gender għal ieħor. Fil-verità m'hemmx għalfejn ikun hemm dik id-diskrepanza ta' ġifier, I don't believe that it should be like that. Però nixtieq għax mat ma kien hemm mara. Għandna soċjetà aħjar minn meta inti kont iktar żagħżugħa? Għax issa żgħażagħ sa 60. Għalhekk qed ngħid. Mela, għad għandna għad. Ma nafx ngħidlek għax. Inti kieku kellek tagħżel biex tkun żagħżugħa. Jiena nagħżel li nkun illum żagħżugħ kieku. Teknoloġija, kif jilbsu n-nies. Jiena ma nafx. Kien iħalluna b'ħafna mustaċċi u barbetti qabel issa kulħadd jirranġa. Jiena ma naħsibx li nkun żagħżugħa llum ma' sempliċi raġuni ta' per eżempju tas-social media. L-aħħar darba tal-light post kombinazzjoni. Ma tkunx jew tkun? Ma nkunx. Vera? Ħanajdlek għalfejn.
inkun għal-ċerti affarit, ma nkunx għal-ċerti affarit. Laħda bat il-light post, update night kem kont noħroċ per eżempju, noħroċ fil-weekend, tixrob biex jisir zibel, you know, mux tixrob biex tħugos, biex jisir zibel, tipoġ, x-mentalita kienet dik, fimt? Hedej fredu ek. Il-gabbana di? Mux il-gabbana, paċe fil, ftit iktar l-isfem in Coconut Grove. Nowadays, immaġina jiena, ta' 20 sena, mbagħad għamilt karriera u noħroġ għamilt sa' 30 sena. Noħroġ, noħroġ dejjem barra, dejjem barra. Mhux għax tint. Dejjem nixru. Iva, imma ma kienx hemm min joħodlok il-video, joħodlok ritratt u jesponik b'dak il-mod. Fimt? Issa, social media. Kien hemm iktar privatezza. Eżatt. Kieku jiena kont żgħira u kelli social media at my disposal, l-allok kieku kieku l-music videos tiegħi. Naħseb rawhom ħafna iktar nies. Kieku endorsements probablement kelli ħafna iktar u stajt nikkapitalizza naqra iktar fuqhom. Fimt? Again, minix qed ngħidlek it's not about the money ta' ġifieri. Imma it would have been a business venture. Iżgħu it's about the money le? Yes and no. Imma titkellem hekk għax komda. Yes, now imħabba li għandi familja. Qabel kont immatura. Per eżempju, jiena nara ħafna żgħażagħ li għandhom il-business tagħhom issa, jew ħafna minn dawk in-nies li qegħdin fil-content creation, they are very business minded, as should be. Entrepreneurial. Exactly. L-aħħar mistoqsija jew tnejn, ma kif titla fuq palk? Meta inti għandek id-dwejja. U trid, ovvjament, tagħmel performance b'songs li forsi huma upbeat jina ma li fjem xejf, inti l-ġeneru tijak pop rock, rock alternative, man dix idea, man dix idea. Man dix idea. Jihli fucking on water, jew xkienet, u xitni oħra, man dix idea. Imma ġifiri, kif titla, il-mużika tijak hija vivaċi, u tisfnu, insomma, u tiċċaqla u natawaraj, kisfnu, u xekka xinti, mintix minn champions ta' sfejn tajtint. Le, laqxie. Imma, kif tamela? Jiena xi lek tagħmel switch off u tinsa id-dwejja, tinsa li ġilit mal-partner, tinsa li għandek kontu ma tafx kif se tħallsu, l-inkwitata fuq it-tifel jew it-tiflax ma jifilħu. Kif tamela? Ara ħafna drabi naħseb li dik hija l-iktar ħaġa li ġelek toħroġ prestazzjoni aħjar. Meta inti kollok ħanajdlek li kollok l-inkwiet fuq moħħok dik it's never gonna auger well. Inkwiet, per eżempju, inkwiet ta' mart. Jow inkwit jenna finanzarju, per eżempju, jow inkwit jenna. Relazzjoniet? Le, relazzjoniet jgħinu. Jek tkun jkollok inkwit ta' relazzjoniet, per jena kemm il-darba, sama kelli 30, ma nafx meta żewġ, 2 years ago, u l-xoni li nafu 8 years issa. Minn qabel xon, speċi sa' dejjem kont nuża pala s-saħħa tiegħi fuq il-palk biex iktar nagħti prestazzjoni aħjar. Kont ikun imdejja ta' ġifieri, kien li breakdown. Imma. U tispiraq biex tikteb ukoll immaġina. Tispirani biex tikteb. Id-dwejja li iktar li jgħin biex tikteb. Jiena hekk dik it-tip ta' persuna, which is very strange, again qed ngħidlek, issa qed tara persuna differenti għax jiena s-sintiet tiegħi huma pop up tempo, speċi sa ma tgħidx li I have a dark side meta nikteb, però I do have a dark side. Ma toħroġ fuq il-palku jirnexxilek. Aha. I have to be professional. Jiena dik hija importantissima għalija. Le, that you have to be professional, Iva, li ma nifhimx wa kif irnexxilek x'il-moħħ li nqas ħaġa li nistgħu nikkontrollaw. Le, mhux hekk. Nagħmilhom il-performer żien. Ħa ngħidlek l-iktar ħaġa naħseb diffiċjalija biex nagħmel hija li nikkontrolla l-emozzjoni il-biki. Nikkontrolla l-biki. Per eżempju. Dik indunajna. Ġieli ħafna drabi kolli nkanta ħafna drabi. Id-drabi li kolli nkanta l-funeral, per eżempju, ma drabi li kunu nis l-iktar viċin tiegħi. Allura vera hija diffiċli ħafna. Li mhix ħażina li tibki? It-telfek biex kanta? Le, jiena ma narex ħaġa ħażina li tibki. Anzi, pjuttost ma jistax nifhem meta nisejni, għax inti dejjem tibki. Għalhekk emozzjonatni, inti meta tmur il-ground, tara t-tim tiegħek. Titkellem ħażin? Ija, ħafna. Jiena t-tim tiegħi bikini dejjem, allura ma minn insomm, ġifieri, allura ma Southampton. Ħafna nies. Minn huma?
Eżatt, dik dik. Why I'm sorry, I'm sorry. Jina nirringrazzja Kira, grazzi ħafna tal-frankezza tiegħek, grazzi ħafna tax-xogħol tiegħek. U jina għandi ammirazzjoni enormi għall-performers li tnajdilek fl-aħħar għaliex huma nies li jivvjaġġaw ħafna drabi mal-emozzjonijiet tan-nies, mal-maxxewqat tan-nies, mad-dwejjaq tan-nies. Għalħares ma jkollniex il-mużika, għalħares ma jkollniex performers oħrajn, għalħares ma jkollniex it-teatru biex inkunu nistgħu nagħmlu di relazzjoni mal-emozzjonijiet. Allora nirringrazzjak ħafna tax-xogħol tiegħek. Grazie.